Mildred Azzoppardi ta' 62 sena, ta' 4 tant maħbuba mill-Ħamrun, kienet ma' żewġet jistadu jgawdu l-aħħar sigħat ta' ġimgħa oħra f'xatt il-Barriera l-Belt. Ftit qabel l-10 tal-ħadd filgħaxija refgħu kollox u qasmu t-triq biex jidħlu fil-karozza u fuq quddiem jistennija tagħlaq il-bieba ta' wara u tidħol fil-karozza meta kollox inqaleb ta' taħt fuq. Mildred mietet wara li karozza misjuqa minn żagħżugħ ta' 23 sena baqgħet dieħla fuq wara tal-karozza tagħhom eżatt fejn kienet hi. Inqabdet bejn żewġ karozzi, żewġa li għandu 69 sena jinsab fil-periklu tal-mewt. Mildred Azzoppardi ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post minn tim mediku li fi ftit tal-ħin kien fuq il-post tal-inċident. L-impatt tal-ħabta kien b'saħħtu anke xi vetturi oħra li kienu pparkjati sofrew ħsarat. Ix-xufier ta' 23 sena minn Raħal Ġdid ma weġġax. Tislima taqsim il-qalb minn uliet Mildred fuq Facebook selmula bl-aħħar ritratt li batitilhom waqt li flimkien ma' missierhom kienet qed tieħu tew ftit pastizzi ftit bot minn fejn trabbiet. Minuti qabel it-traċedja li tefet lil familja fluttu. Ma ħaqekx hekk, kont mara u nanna u ħafna aktar għall-familja tagħna sakemm xi ħadd ħadlek ħajtek. Il-maġistrati Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta fil-waqt li l-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet. Għall-pulizija, timijiet mediċi u anki d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili il-ħadd kienet ġurnata ibsa. Ftit qabel dal-inċident fatali sewwieq ta' mutur tilef ħajtu wkoll fit-triq il-Marina l-Pjetà. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li r-raġel ta' 58 sena residenti Żejtun kien qed isuq il-mutur tilef il-kontroll ħabat ma' bankina u inqaleb bil-mutur b'kollox. Huwa jingħata l-għajnuna minn tim mediku u ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza iżda ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Anke dwar dan l-inċident infetħet inkjesta bil-maġistrat fil-waqt li l-pulizija tkompli tinvestiga.